Id-deputat nazzjonalista Clyde Puli ukoll ma tax garanzija li fil-Google Group ta' Tonja f'hekk ma kienx imxerda informazzjoni konfidenzjali u sensittiva ta' awtoritajiet tal-Gvern. B'hekk ħa l-istess pożizzjoni tad-deputat Ryan Kallus u l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Mario De Marco. Jiena ma nistax inkellem fuq garanziji mhux garanziji u x'tiftem inti b'informazzjoni sensittiva jew. Iżda għalkemm ma kienx f'pożizzjoni li jagħti din il-garanzija, Clyde Puli xorta waħda għażel li jiddefendi lill-uffiċjali pubbliċi. Nies li saħan sitra kienu jaħdmu għal Tonio Fenek waqt il-ħin li suppost kienu qed jaħdmu għal pajjiż. Saf li fil-kas ta' Tonio Fenek l-uffiċjali pubbliċi kissru r-regoli tas-servizz? Naħseb li f'demokrazija bħal tagħna kulħadd għandu dritt jipparteċipa biex jitfasslu policies, Fl-aħħar snin kien il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern stess li jagħmel regoli biex uffiċjali f'pożizzjonijiet għoljin u politikament ristretti ma jkunux jistgħu jġibu ruhom b'dan il-mod. Dawn huma l-istess regoli li jeżistu f'demokraziji oħra, inkluż l-Istati Uniti u r-Renju Unit.